Ta' kull sena l-mistoqsija fuq fom ħafna. Tejti xarbuna l-arajjex ta' Santa Marija. Din is-sena tweġiba għal din il-mistoqsija ġiet lejlet li 7 parroċċi f'pajjiżna jiċċelebraw il-festa ta' Santa Marija meta xita kbira ħakmet lill-Gżejjer Maltin minn kmieni filgħodu. Xita li fost l-oħrajn kienet ta' tħassib unkwiet fost id-dilettanti tan-nar, partikolarment fil-Qrendi u fl-Imqabba. Affettwatna ħafna speċjalment wara x-xita ta' dolodu. Speċjalment in-nar tal-art għax kollu xarab. Qed nippruvaw insalvaw li nistgħu. Issa fidej il-mulej. Affettwatna żgur bħala preparamenti, x-xogħol jiżdied ħafna, tagħmel mill-aħjar tiegħek biex il-ħsara tonqos ta' mizzaħħa tipprova ma ssirx. Ħadd ma jieħu gostu għax ħafna xogħol tittatti kollox tipprova salva tal-armar ukoll ġifieri l-istatwi kollox hu minn kulħadd tieħu daqqa taħar tal-festa meta jiġri hekk hu. Madankollu l-maltempata ta' dalodu ma naqset xejn mid-determinazzjoni ta' dawn il-membri li tant għandu mal-qalbhom din il-festa. Dan anke jekk ix-xita u l-maltemp affettwa l-programmi li hemm imħejjija għat ta' filgħaxija li xorta se jsiru kif ippjanat. Ħajkun show ġbimim ħafna, dis-sena għandna l fuq minn 11,000 xott, ħajkun jikkonsisti madwar show ta' sija bħala xogħol sinkronizzat mal-mużika, apparti mbagħad għandek il-multaletti u l-multali tradizzjonali. Ħajkun show naħseb il ħajolqot il kulħadd. Lejla jkollna l-ħarqa ġalalqa minn ġal bypass ġifieri bil-mużika, murtali tradizzjonali u wara dak kollu jkollna n-nar tal-art hawnhekk ġifieri. Għada, il-parroċċi tal-Qrendi, tal-Imqabba, ta' Ħalaxaq, ta' Ħattart, tal-Gudja, tal-Mosta u tar-Raba Tawdex jiċċelebraw din il-festa tant tal-qalb il-Maltin u l-Awċin.